ċentru tal-filugranu maħdum minn Josephine Kakija. Dan iċ-ċentru tal-filugranu l-ewwel tfassal bl-idejn imbagħad ġie mfassal bil-qisien eżatti fuq il-kompjuter u finalment ġie manifatturat manwalment bil-fidda 925. Iċ-ċentru apparti milli huwa dekorattiv u wkoll multifunzjonabbli. Jista' jiġi żarmat u pakkjat f'kaxxi individwali u diversi partijiet tiegħu jistgħu jiġu użati wkoll bħala oġġetti separati.